Nur ta' tfalet nej fil-axija għataw il-xew għataħħom medalta għom għal-karatru popolari taħħom Barney fil-ħanut Adams Kids fil-Kumples Plaza f'Taslima. Min barra l-grupp zir ta' tfali kienu fil-ħanut, kien hemm ġmilu ta' nies li stennew barra bil-ħsieb li jaraw u jieħdu ritratti ta' Barney. Mal-wasla tiegħu fil-ħanut Barney ntlaqa' b'ċabċib mit-tfal preżenti, kif ukoll bid-daqq tas-sigla popolari tiegħu. Id-dinosawru Barney ta' verżjoni qasija ta' spettaklu mistenni jagħti fis-City Theatre il-Belt f'9 Diċembru li ġej. Barney ġib Malta minn Curtain Raiser Entertainment b'kollaborazzjoni ma' Premier Stage Productions Limited. Jason Francis minn Premier Productions qal li l-ispettaklu fir-Renju Unit ilu għaddej minn frar u b'kollox ittellgħu 233 spettaklu bl-isem ta' Barney Live, The Let's Go Tour. Sandra Jout u Daniel Kirkop, membri tal-kumpanija Zoo, ħabru li l-biljetti għall-ispettaklu fil-Belt inbijgħu kollha, iżda tbaqa' 150 biljett minn 1,100 għall-ispettaklu li se jsir fit-Teatru Astra Rabat Għawdex fl-4 ta' Jannar 2009.